ħadd ma jista' jgħadel il-kobur tas-supervja u tal-ħażen ta' Satana u sħabu. Alla li hu tant tajjeb u ħanin, fil-erf bl-aqis tiegħu qatagħha li ma jaħfrilhomx. Alla li huwa tant u tant kbiru tal-aġeb fl-emejjel tiegħu, iġġudika li jitfaħħhom fit-telfin ta' dejjem. Oġ bidla. Wara mela li missier il-gidba bisħabu ma kellhomx iżjed post fil-ġenna, il-kuri kollha tal-anġli kantajna l-qawwa ta' Alla setani. Oġ ġen li ħadd ma jista' jfisser li tqumu tieħodha kontra Alla, li biss l-opri ta' jdejh irredu kull moħħ li jaħseb sew dwarhom. Kantajna ferħanin, persważi li jebda qawwa maħluqa ma tista' qatt titfi l-glorja eterna ta' Alla. Minu bħal mulej Alla tagħna li jammar filoli u li jitfa' jnejh li jminu umli u li jżomm ibes kontra min ikun superf. Alleluja, alleluja, alleluja. Glorja, saħħa u ġieħ lilek waħdek, għax inti tajjeb u fit-tjubitek mix-xejn ġibt fl-eżistenza kull maħluq. Kollox minnek, kollox bil-ħila tiegħek u kollox għalik. O int li int. Kbar u tal-aġeb huma l-opri tiegħek, o Sinjur Alla li tista' kollox. Ġusti u veru huma traqat tiegħek u re tas-sekli. Min ma jibżax minnek, o mulej, u min ma jfaħħarx l-isem qaddis u terribli tiegħek. Inti waħdek tajjeb, inti waħdek sit, u taħtek imqiegħda kull kreatura. B'gostana jew binkejja tagħna għax inti għamilt kollox waħdek u m'hemmx min jixbaħ lilek fil-qawwa. Lil Alla ħaj u veru, qawwi, qaddis u li ma jmut qatt. Lil Missier, lil Iben u lil Ispirtu, benedizzjoni tifħir u ratt il-ħajr għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja.